Iż-żewġ kandidati għal kap tal-Partit Nazzjonalista għaddejn mill-proċess tarbil magħruf bħala due diligence mill-Kummissjoni Elettorali Nazzjonalista. Qed ikun rapportat li Delija tistenna bil-ħerqa l-eżitu ta' dan il-proċess anki wara l-allegazzjoni li kellu fuq rasu u l-attakki dwar l-integrità tiegħu mill-fazzjoni ta' Simon Busuttil. Qabel kien sar kap, Delija kien qala tomakka mill-predeċessur tiegħu innifsu meta fuq l-adba tal-istamperija talbu biex jirtira mit-tellieq għal kap, iżda osservaturi politiċi qed isostnu li kemm il-darba issa Delija jgħaddi minn dan l-eżami, allura se juża dan l-iżvilupp bħala karta b'saħħitha biex juri li l-attakki tal-fazzjoni Busuttil dwaru kienu għal xejn. Min-naħa l-oħra Bernard Grech qed idur lit-tesserati u jorganizza laqgħat anke jekk uffiċjalment għadha ma skattax il-kampanja minħabba laqgħat irid jintemm il-proċess ta' due diligence. Dan kollu qed jurta lil fazzjoni Delija li qed titlob lil fazzjoni l-oħra iżżomm mar-regoli. Min-naħa l-oħra tal-fazzjoni Busuttil kontinwament qed tfakkar lil ta' Delija li iż-żiemel tagħha għadu qed juża fondi tal-Partit Nazzjonalista biex jiġu finanzjati reklami ta' kitbiet tiegħu fuq Facebook. Ħata fil-flus tal-partit, saħaq wieħed minn dawk li issa huwa wara Bernard Grech u li mexa għal-fazzjoni ta' Simon Busuttil. Dan id-diskors dwar il-flus tal-partit qed isir fl-isfond ta' għada iżjed imwera tal-finanzi tal-Partit Nazzjonalista. Fuq Facebook ċertu waħda Miriam Zammit kitbet b'reazzjoni għal wiegħda tal-Viċi Kap Robert Arrigo li jagħti 2500 euro lil kull gażin nazzjonalista. Il-ħaddiema tagħna naqsulhom 10% mill-paga meta se trudduhom lura. Kitbet Zammit l-esprimiet l-adab tagħha u qalet li d-dar ċentrali nieżla biċċiet fejn lifts u lanqas saħansitra air conditions ma jaħdmu u jinsabu weqfin. Hekk ġust mitħaddiem mit-familja b'xogħolhom meddet u mwissin li ġejja riċessjoni imbagħad tajjartu 100,000 euro meta m'hemmx minn fejn tixtru l-kumitati. Istħu qalet Zammit b'reazzjoni għal dak li qed jidher bħala bżar fl-għajnejn minn Arrigo biex Delija isalva postu. Intant wara li nhar it-tnejn One News ippubblika waħda mill-ewwel ċeduli li saru mill-Partit Nazzjonalista ta' Delija fakru kif din l-iskema sigreta nibtet mill-fazzjoni ta' Simon Busuttil li issa tinsab wara Bernard Grech. In-nies li jinsabu wara Bernard Grech huma l-arkitetti ta' din l-iskema li bdiet fi żmien Simon Busuttil u fost oħrajn nies bħal Lewis Gallia iddefendew l-iskema ta' ċedoli u issa qed ifasslu l-kampanja ta' Bernard Grech. L-iskema sigrita ta' ċedoli qed tiffinanzja l-miljuni ta' dejn li għandu l-Partit Nazzjonalista. Iċ-ċedola ippubblikata minn One News turi kif il-Partit Nazzjonalista ħa 10,000 euro mingħajr ma għadda mill-arbiel tal-liġi tal-finanzjament tal-partiti. Sa issa l-Partit Nazzjonalista dejjem insista li ċedoli mhumiex ta' interess pubbliku u minkejja li priedka tant fuq trasparenza u kontabilità ma jridx jagħti dettalji ta' min qed jagħti l-flus permezz ta' din l-iskema sigreta.